Nilqakom għal podcast ieħor illum il-ħamis flok l-erba' u illum inħossni kburi. Kburi għax għan intervista l-ewwel plejer li kellna f'dar podcast bija kollha kienu dirigenti. Però huwa number one ta' Malta u number one bla dubju ta' show kbira ta' Malta, vera t-tim kollu pera u number one. Henry Bonello. Henry, nilqak fil-podcast tal-MPL tagħna tal-Buzu Premier. U li rrid ngħid huwa li għandek, għamil ftit riċerka żgħira, għandek 37 sena? Xorta għadek żgħira goalkeeper. Inti bdejt ma' Sliema fl-2006 u għamil fit-misilla mitluba ma' Sliema inti. Imbagħad u mal-Ħamrun 99. Ġifieri jekk nhar il-Ħadd is-Sibt. Issa tilab mal-Belt tagħlaq il-mitluba mal-Ħamrun u tilħaq kemm lat ma' Sliema, però Sliema labthom fi 8 snin, Ħamrun fi 4 snin. Però ma' Malta bdejt fl-2012. Tajjeb u lab 72. Dik tajba? Dik Malta dik tajba. U però inti 20 sen ilu bdejt tilab mal-Sliema. Kont żagħżugħ 16 sena. Kważi l-istess seta naħseb li kien Mario Muscat meta beda mal-Hibs. Ma nafx. Min għalija Għandi xorti 16. Għandi xorti naftej. Il-Tim Nazzjonali Malti fil-li fuq fil-li isfel. Però dal-aħħar ġraw żewġ affarijiet mhux tas-soltu. L-ewwel għajtu 4-4. Tajjeb, u kelkom kritika kbira. U f'daqqa waħda tajtu risposta lill-kritiċi kollha bina, ġurnalisti b'kollox. Però inbidel it-tim għaliex għalkom xi ħaġa l-coach x'ġara. Le, Ħażex partiti. kombinazzjoni naħseb jena qed f'intervista qabel ta' Finland. Ma naħsibx li kienet daqshekk window negattiva dik ta' Ottubru. Il-problema li kienet ovvjament ir-riżultati li naħseb jien tal-Bosnja kien riżultat giddib ħafna. Olanda ovvjament ifhimni. L-Olandi Saħħithom, però xorta labni għall-logħba, naħseb mal-Bosnja kien ħaqna ħafna iktar. Imma ovvjament differenza dejjem tkun palma dejjem ngħid li tasal sem u tiskurja. Jekk le jiskurjawlek. Ġifieri d-darba kienet differenti infatti. Ma' Finland kellna ċans u ħadnieh u ma' Poland ifhimni naħseb minn 5 chances jew minn 4 skurja kienet 2. Ġifieri naħseb jiena sa fl-aħħar naxxina naħdu il-chances tagħna ma' il-prestazzjoni naħseb jiena kemm mal-Bosnja. Kienet naħseb aħjar minn ta' Finland away. Ovvjament ta' Poland naħseb kienet pożittiva ħafna, naħseb konna daqsxejn unlucky fit-tielet go. Però naħseb jiena bħala prestazzjoni kienu konsistenti. Il-problemi dejjem ovvjament kienu biex nagħlqu l-azzjonijiet u nieħdu ċansis tagħna. Fil-fatt kont rajt intervista qasira tiegħek minn għalija fuq il-programm il-kampjonat ta' Andvin, Monsignor. Pubiesgu jien. U wara il-logħba tal-Ħamrun fil-Conference League ma' Lausanne. Meta trom morru l-bandi. Ma jiena mirajtek immens. Ettax he's a sore loser. U ma tistax tkun titlef u ġitek konna sfortunati. Le, tifhem ma ġiċek. Għadni nilab sal-lum il-ġurnata għaliex għadni nħossni ħażin jekk nitlef. Irrelevanti ma nilab, ma interessanix. Tgħid li kemm int arroganti, kemm int kiesa. Le, anzi. Nismaħa kemm il-darba. Irridek kieku. Imma jien anka pereżempju ġi Lewandowski fimt u dipprova jqabbiżuli, jien jirritani. Mhux għax tgħidli kemm int kiesa, ma taħseb. U min jaħseb li hu. Jien nemmen li biex inti tkun tista' tilab f'dan livell ma da tip ta' players bil-forsi tkun. Inkella jgħaddu minn fuq eżek tapit, serra ħrasek tkun forsi ta' ġifieri.
U jien naħseb hemmhekk fejn bagħtu naqra jien bħala kultura forsi li nħossuna inferjuri minn qabel ma norġu għall-logħba, fimt? Infatti ngħidilhom. Ma toqgħodx tidejqu tilagħbu l-ballun għax il-verità teknikament tajbin. Orejna ma' Poland, ġifieri orejna Slovakkja away. Però ovvjament anke ma' Russi darba minnhom ġejna 2-0. Imma labna l-logħba full on, ġifieri ma ddejqniex xejn. Ċipru konna rbaħna 3-0. Meta aħna nibdew mbagħtu ovvjament li inħossuna naħseb inferjuri, hemmhekk naħseb li imbagħtu ovvjament meta nerġgħu biex nilagħbu kontra timijiet daqsxejn b'saħħithom, fimt li nibdew isuhom mhux nibdew nżommu l-ballun però ma nemmnux fina nfusna daqskemm għandna nemmnu, qed tifhem. Hemmhekk naħseb imbagħtu mhux għax teknikament ħżienna jew nkella ma nafx għandna xi ħaġa nqas minn ħadd ieħor, naħseb dik il-problema. Fil-fatt jiġri mhux Malta biss. Dil-ġimgħa l-Italja naħseb li rajta inti x'kont qed naħseb magħluq ma' tim nazzjonali Malti. L-Italja l-ewwel ħaf kontra n-Norveġja kienu superjuri. Imbagħad x'inqalgħu gowl deret biża' fihom fetħu beqas u anke Gattuso stess qal li bżajna. Dal-Italja qed nitkellmu, bdejna nibżgħu u ma jistax ikun it-tim jibqa' l-plejers jibqgħu jibżgħu, sa qed titkellem top players. Ġifieri aħseb wara tagħna. Però nies bħalek importanti, plejers bħalek li jgħinu il-bisa għax inti bniedem intix beżi. Il-goalkeeper normalment hija fil-karattru tiegħu, kull goalkeeper li hawn fid-dinja. Hawn min jgħidlek ikollhom skorfina nieqsa goalkeepers għax ma jkollhomx biża'. Tifhem anke biex joħorġu, tinsiex il-goalkeeper mhux li tilqa' biss, li tilqa' u llum tittilab barra tilqa'. Qabel kienet differenti, fuq din xi ngħidlek xi ħaġa oħra. Kemm tgħinhom żgħar m'għandniex issa fit-tim nazzjonali bħala etajiet issa. Kolla żgħar minni ġifieri kolla żgħar. Iva, iva. Le ma bħala età qegħdin fil-pik ħafna minnhom. Għandek Satarjano 23. Għandek Joseph naħseb 26, il-Guliċi 27, Rajn 30-31 naħseb. Xor għadu 26 naħseb xor. Għandek il-Carragher għandu 23. Issa qed jieħu l-pik tagħhom. Għandek Xwaref 24. Dak tajb ħafna, dak ġobni ħafna. Però ħafna jgergru. Għaw anka ġurnalisti tisma'hom jitkellmu ġieli ma jgħiduhomx imma wara jgħiduhom. Għax għandna ħafna barranin. Paul għadu żgħir 23 għandu wkoll. Hemm dak Menz. Ma nafx kemm għandu. Fid-difiża. Forsi 27. Kien tajb ħafna. Ejja. Kien tajb ħafna. Ħafna kien tajjeb. Ħafna barranin. Għax Maltin barranin. Għanidu hekk. Għax ma tuliċċaw Malta ġifieri. Għax ma tuliċċaw Malta. Għax ma tuliċċaw Malta. Għax fil-verità daw li ġew kollha għandhom discendenza Maltija ġifieri ma nafx ġifieri barrani għax in-nanna tiegħi Griega ġifieri ma nafx. Tajba. Jiena barranin naħseb jiena Franza, pereżempju, meta għandek ħafna minnhom mill-Afrika fil-verità. Il-Ġermanja li wkoll kellhom Ozil, Tork. Le? L-Ingilterra għandhom ukoll. L-Italja li tegwi. L-Italja wkoll. Għax jaffejna l-Italja kien. U daw pajjiżi enormi ħdejna, ġifieri popolazzjoni ġifieri jitfuna, fimt? Biex qed nitkażaw għax għandna 3 plejers ġifieri. Fil-verità għandhom mhux hekk, jekk int fl-aħħar mill-aħħar. It-tim Malti, jien dejjem nemmen u anke fuq di tal-barranin issa forsi plejers li huma żgħar minni jgħidulek mhux qed titkellem sew jew jiena fl-opinjoni tiegħi jekk inti tajjeb ħatilab, jekk inti tirsisti ħatilab. Jiena għalih inti forsi tiftakarni żgħir. Għalhekk, fil-2006 kien il-Merfija Kanġi, kien lagħab 22 logħba ma' Niġerja. Ġifieri mhux dak iż-żmien Niġerja kienu jikkwalifikaw għall-World Cup, ġifieri ma kienx gowl ħażin naħseb jien naħseb wieħed mill-aqwa barranin li kien hawn dal-aħħar 20 sena. Sentejlu il-Marketti. Jien lab xi 18 logħba u lab xi 19 jekk mhux se żball. Jekk tirsisti jekk tpoġġi moħħok hemm jekk temmen fik innifsek kif bħall-argument li konna qed ngħidu qabel da, tasal. Issa jekk inti toqgħod tiġib l-iskużi mbagħad ifhimni. Fil-fatt. Mhux ħanoqogħdu
Ma nħallux il-barranin jilagħbu biex ikollhom spazju l-Maltin, fimt? Le, aħna rridu jekk inti fil-verità bħal kwalinkwa ħaġa fil-ħajja. Bħal ma ftaħna s-suq għal ma tħanna fl-ju, per eżempju, fħana suq għal-negozjanti, tajjeb, jista' importa minn barra. Dan inti jekk ħatoll il-livell, titolli wkoll kollok varjetà fejn tażel. Ta' mhux ħajġi barrani fil-verità meta għandu Malti, għandi dubju jien. Però xi tfisser hekk ngħid, ħafna drabi ngħidha din, xi tfisser Malti pur. Ma nafx. Għasin. U ngħidlek għaliex. Għax pereżempju fi żmien kont tara wieħed ċaru kważi abjad, dak Skandinav, dak Svizzeru, dak Svediż. Illum spiċċat. Malta għandek minnu ismar, minnu qasir, minnu twil. Striker ta' kulur, le? Żgur. Izak x'ismu? Izak. Ġifieri ma nafx. Ġifieri dawn huma llum id-dinja globalizzat, qed tirrappreżenta l-pajjiżek, dak il-pajjiż li qed tgħix fih, u dilu qed tirrappreżenta. Ġifieri kuluri, jien naħseb li t-tim Malti anka il-Conference League, eżempju, fejn qed tilagħbu l-Ħamrun. Tajjeb, jien nibqa' ngħid għandkom tkunu fil-ground tmien barranin normalment. Tajjeb, dak taġa mhux naturalizzati Maltin, tmien barranin. Imbagħad hemm inti, Kamenzuli u Joseph Mbong. Joseph Mbong. Se Joseph Mbong tulet Nigeria. Issa vera. Imma issa Mawi xu dawk. Issa dak vera. Dak mhux Malti imma. Vera. Dak xejn m'għandux discendenza Maltija? Le, dak huma missieru tnejn Niġerjani, niftakar ġifieri mhux Malti, jiena liha Malti. Żgulli Malti. Għalhekk qed ngħidlek jiġifieri. U mhux Malti għax jitkellem bil-Malti ta'. Dak anybody can do it. Għax Malta. U x'huwa Malti. Il-kultura kważi Ovvjament tiegħu. Tajjeb. Imma l-aħjar tliet plejes fil-ground ħafna drabi huma dawk it-tlieta. Mhux għax l-oħra mhux tajbin, imma l-aqwa tliet intom qed tkunu il-Malti, ġifieri minnu tajjeb jilgħab. Mill-esperjenza li għandi dejjem il-lik ħafna drabi jerbħu minn ikollu l-aqwa Maltin. Hekk naħseb indaħħal 20 sena naħseb forsi nista' nitkellem daqsxejn. Min li rajt dejjem meta l-iktar li kollu l-iktar tim li kollu Maltin b'saħħithom normalment jgħollik. Ġifieri tagħmel differenza u għalhekk qed ngħidlek jekk inti fil-verità temmen fik innifsek u ovvjament tkun kapaċi tilab. Jekk toqgħod taqta' qalbek u taqta' lura fil-verità mhux ħatilab, ma nistax nibqgħu nippretendu illi għax Malti nelab. Le, jekk int fil-verità trid tikkompeti ma' nies barra minn Malta, ma' timijiet barra minn Malta, fejn ħafna minnhom laqas ikollhom players minn pajjiżhom stess, jekk titgħamel. Pereżempju jiena ma naqbilx li għandek tim qed jikkompeti fl-Ewropa u għandek players li huma eligibbli biex jilagħbu ma jistgħux jilagħbu fil-lig. Ma kif dak jilgħab kull xiex. 15 kull 3 ġimgħat kif jista' jkun? Tippretendi li tutilizzah fil-Conference League. Ma tistax, ma tagħmel sens. Ma tagħmel sens. Imma dawk huma regoli. Jien naħseb wasal iż-żmien, jien qed inxomma li wasal iż-żmien li ħadd infetaħ berqadi. Tifhem? Barra jista' jkollok. Jien nara. Jien ħalli ngħidlek isma'ni. All right, ħalliha bit-tlieta tittilab fl-ewwel 11. Imma għannaqas iftħu ma. Imma l-barrani tista' tibdlu meta trid ġew tiftħu ma żommix innaf. Nilab tlieta ma jkollek kemm irrid. Eżatt, żommu ftaħhom 20 pereżempju, ma mbagħad pereżempju jekk iwaġġalek striker barrani, tista' tibdlu ma' striker ieħor barrani. X'tista' tagħmel? Ħatibqa' b'14? U jekk hawn noqqas Maltin x'tagħmel? Ħanibqgħu hekk. Jekk titavvanza l qudiem hekk titagħmel. Inkella ħanibqgħu għall-bejnietna tajbu x'hekk jgħidu n-nies. Tajbin għall-bejnietna hekk ħanibqgħu vera. Jien pereżempju niftakar fi meta kont żgħir inti fil-bidu tal-karriera tiegħek. Konna ngħidu niftakar ma nafx tiftakru xew kontx ħabib ma' Tony Formosa li kien coach ta' stiema. Tony. Sallum talaqna Tony. M'għadux magħna. Le, ma dak dejjem hekk kien jgħid
asna rara ma tarara mill-players Malti. Nimxu walking football, tiftakar kemm konna nikbuha anka jidlem walking football. Il-futbol kien differenti u kol minn tal-lum. Illum m'għadux walking football. Illum tkun atlet tkun illum. Illum Jinek mux kemm għandek players tekniċi, illum kemm għandek players fizikament b'saħħithom. Jiena ngħid li bħal Karmel Busuttil, bħal Joe Brinkat, bħal Mundu, bħal Ġużi Xwiereb, dawk illum ibatu. Kieku jilagħbu l-logħba tal-lum, ma jistgħux jaqbżu 3-4-5 bħalma kienu qabel ta'. Ibatu llum. Tajbin, imma llum hemm differenza l-logħba. Taqbel miegħi jew le ma nafx. Le hemm differenza qawwija. Imma style of play, fis-sens, fejn tkun taf jekk il-Bużu Karmel Busuttil kien jitrenja biex ovvjament jiġi fiżikament tajjeb, fis-sem saħħtu. Jiflaħ logħba intensiva tal-lum. Fejn taf jekk Joe Brinkat kienx jista'. Teknikament naf li kienu tajbin ħafna żgur. Imma ma tistax tgħid li jekk kienx tajjeb, jekk kienx ikun tajjeb illum, ovvjament it-training huwa differenti. Nasum jien, il-logħba hija differenti. Inti labtom it-tnejn. Lim. Labt il-logħba l-antika ngħidilha jien. U l-logħba moderna. Lim toġbok li żjed. Tal-lum ta'. Għax qabel. Taf bħalek ngħid jien. Illum il-ġurnata maċ ħatinżel ma' tim u taf li ħaterbaħ, fimt? Fis-sens ikun lek dak tiswel ngħidulhom jien. Logħba monotona, llum kulħadd itik logħba, llum ma tafx riżultati, pereżempju ħażabbar mal-belt. Il-belt din naħta fuq u ħażabbar naħat isfel. Tilfu. Tawhom l-ewwel telfa. Ġifieri aħna dro ma ħattarxin. Dro mal-gżira xek. Fallejna l-punti ma timiet li suppost skont il-karta. Ma baż żgħir kbir. Le. Illum il-ġurnata m'hemmx ismijiet, ġifieri għalhekk tal interessanti, mhux għax futbol taqbel kellu xi ħażina, fimt? Le, jesti differenti. Evolva. Illum daqsxejn naħseb jiena interessanti overall, fimt? Kull weekend ġifieri irrelevanti kontra ma telab dejjem tkun moħħok hemm. Il-logħba tal-bieraħ kienet li l-goalkeeper irid jirqa'. Irid ikollu ħruġ tajjeb hekk kienu jitkellmu. Joħroġ tajjeb Bonello ta' joħroġ tajjeb. Imma llum mhux tilqa' biss u tilab. Ġifieri kellek tibdel il-logħba wkoll tiġi tekniku minn saqajk ukoll. Imma jien dejjem kont gost nilgħab plejer, ġifieri fis-sens anke noħroġ ħafna x'nimmissi nkun magħhom, fimt? Ma tkun. Ġifieri x'bitek iżviluppat il-logħba. 100%. Gost ħafna iktar nilgħab issa. Kif meta joħdulek? U jien ma tantx ħadulek il-pass forsi jkun Il-pass aktar riskjuż, fimt? Bis players ukoll ta' ġifieri ma ġipru li anke Slovakkja darba. U le ma apparti ċajt. Le naħseb illum il-ġurnata il-goalkeeper iktar involut naħseb jien fil-logħba milli qabel. Qabel isek fuq il-linja, fimt? Anzi, mbagħad l-ewwel fuq il-linja, u mbagħad kemm hu tajjeb fl-arja. U bil-mod irid ikun mhux biss jilqa' ma' parti mill-players fil-pitch. Illum spiċċat il-logħba tas-center half. Illum il-goaler. Il-goaler. Eżatt, l-iswing. Inti l-aħħar. Imbagħad għandek iż-żewġ wingers huma li aħna konna ngħidulhom full backs. Pereżempju għandek bħal Kamenzuli. Inħaltu ħafna jien, ma nafx tarax futbol barrani inti. Ma tantx. Jiena nara ħafna. Minn żmien kont qed mill-futbol Malti, kont nara ħafna. U nammira għandu l-istil ħafna ta' Di Marco ta' l-Inter. Jitla dejjem hekk, jitla dejjem il-ġimp, u għandu crosses perfetti. Mhux jisbaħ xaru dak, mhux dak ta' xaru abjad. Labna kontrija. U jagħti dawk il-crosses imma perfetti, ġifieri jagħmilek ħafna ħsara. Huwa plejer illum, nħaltu ma ta' barra, huwa plejer li ħasra baqa' biss Malta dak it-tifel ma maxi la barra. Happy hawn naħseb. Le, biex nkun onest, jiena għalija Ryan Kamenzuli plejer validissimo fis-sens kapaċi labġu livelli aqwa minn ta' Malta naħseb jien. Jien naqbel miegħek naqbel. Għax għandu kwalità. Mhux hu biss bħalma ssallum il-ġurnata għandek it-tim nazzjonali ħafna minnhom jilgħab barra, naħseb le.
Għandek xi desert players naħseb jena li huwa xi ħaġa tajba u forsi wkoll tgħin Dikolliet il-livell. tgħin anke maħabba l-mentalità tifhem. M'għadniex noqogħdu fil-comfort zone as such. Nibdew forsi anke niżviluppaw il-karattru li fl-aħħar mill-aħħar naħseb jien fil-pitch tgħin. Ġifieri nemmen li bħal murajn hemm players oħrajn Maltin li huma kapaċi għandhom il-kwalità. Il-team nazzjonali Malti. They look up at you? Jisimu minnek? Tajjat maħħom, gerger maħħom, mux tajjat. Jena fil-verità palma dejjem ngħidilhom. Fil-gram ġiri tidej rabjat. Mela jien nirrabja ħafna, ma nirrabjax għax ovvjament nixtilhom id-den, jien nirrabja għax nixtilhom il-ġid, fl-aħħar mill-aħħar daw kollha tar minni. Jiena jekk naf illi jekk nagħmel ħsara għal xi ħadd minnhom fl-aħħar mill-aħħar jien ħambati, ġifieri ma ħobbx noqgħod nispara f'saqajja. Jiena ovvjament bħal kwalinkwa plejer li nkun qed nilgħab miegħu inħobb nibbuttaħ għax ovvjament nemmen fih, nemmen illi jista' jagħti iktar milli jkun qed jagħti forsi għalhekk mhux ngħid imma nipprova ninkoraġġih daqsxejn iktar aggressiv milli forsi dan ħafna ejja ma ġara xejn ma ġara, fimt? Dawk. Għax kultant anke tistimulah naħseb jien plejer, tifhem, meta tikxaf naqas snienek, ma mhux għax nkunu rridilhom id-deni anzi, pjuttost bil-kontra. Għax kif kont qed ngħidlek xi kultant nibda narahom illi uħosshom inferjuri, dik ma nagħmilix jien, dik il-ħaġa li noqogħdu lura għax forsi aħna nilagħbu mal-barranin jew ma nistax għaliha, fimt? Jiena nemmen illi anke jekk ma nkunx fil-pitch inti tittemmen illi int l-aħjar. Kien hemm xi irrelevanti fil-karriera tiegħek minn meta kont tifel. Tajjeb fil-miners u fil-nursery li bidillek l-istil tiegħek, bidillek il-karattru tiegħek, is-sudak. Forsi għaxaw min jgħid li vera. Li sa 12 sena aħna għal-Maltin inkunu at level mal-barranin, imbagħad nibdew nitilfu kollox. Anke iktar. Per eżempju, ta' 19s, under 19s. Ma mbagħad immorru l-baħar għaliex. Jien naħseb dik kienet morru l-baħar naħseb kienet fimni, ovvjament il-siplers li ikunu. Il-ftit jibqgħu. Però naħseb jiena l-qabżek qabel xillhom il-ġurnata naħseb improvjana mhux ħażin. Però qabel anke coaches b'rispett kollu. Ma tgħidx ismani, jiena il-ħadd mhux ħażin. Ma tgħidx kont jiġi coach u jemmen li nistgħu nilagħbu l-logħba, fimt? Fimni, inti tiftakar ukoll fi żmien il-Bużu. Konna nilagħbu kontra l-Italja, Ġermanja, tritu, forsi meta mmorru barra, fimni. Konna mbagħtu ma' Malta, naħseb jiena konna niksbu riżultati tajbin. Jien naħseb coach jagħmel differenza wkoll. Illi jekk inti kollok coach illi jemmen fil-players tiegħu u jtihom il-konfidenza biex jilagħbu, jien naħseb hemmhekk li tagħmel differenza illi parti mentali iktar milli fiżika, fimt? Illi dak li jkun jemmen fih nnifsu u jkollu l xi ħadd li qed imexxih illi jemmen fih. Fit-tim nazzjonali inti kellek iżjed fortuna ma' coaches barranin. Għax inti fil-fatt. Ma' Gedin ma tantx kelli. Ma' Gedin kien iżjed imma mit-2-1-2 minn meta bdejt. Għalek għadni. Kien għandu spiċċa il-Bużu Butiġix. Eżatt, kien ġi. Dak ma kienux jirabuk. Robert, le kont qed niżgħir. Kien jitallawni. Le fil-verità konti li nitla kelli xi 18 niftakar, 18-19, kom bdejt nilgħab ma' Sliema. Ma tkont weġġajt, ma tkelli daqsxejn ta' tiżwit ma' Sliema kont u sni għamilt isu sentej 3 snin. Nies nazzjonal, naħseb xi sentej. U mat kien għajat li ġoni, kont imur nitrien fil-ħodu magħhom. Mat kont labt 23, meta kienu telqu huma. Il-fatt ma' Liechtenstein l-ewwel logħba labt int, rebħa bdejt. Eżatt. Mat kien ġi Gedin, mbagħad Saintfield, u mbagħad jekk ma nsejjer żball
ġimanġa mbagħad waratin fil-ġimanġa. Manġa barra problema li kellu personali, però msemmi bħarbet mill-aqwa coaches, taqbel? Mela, fil-sensina ma nidħolx dik li ġara. Pero Għala coaches ta' bħala tal-futbol. coach ma tistax fimni. Dak li huwa beta beta tiswed ma tistax tgħid li ma kienx coach kapaċi. Ovvjament dana ġab riżultati biddel il-mentalità tal-players bħalma kont qed ngħidlek il-isma' meta ssib coach li jemmen fil-players tiegħu tagħmel differenza qawwija. U jien fost l-aħjar żgur li qatt kelli. U dan? Bravo wkoll. Fis-sens dawn huma coaches li jitlu fid-dettall li jippreparawk sew. Apparti minn hekk kif qedlek jemmen fil-players u tagħmel differenza kbira. Għax xi kultant plejer ikun iżu baby taf kif jekk inti ma żejġ bih, jekk int ma timbuttax. Xi kultant ma jkollhom dak is-self-drive qed tifhem. Allura coach mhux biss tattikament strateġija ħafna minn dal-affarijiet, tkun kapaċi wkoll man management tal-players qed tifhem, illi tkun kapaċi toħroġ l-aħjar mill-players tiegħek. Biex tkun goalkeeper, tikollok karattru differenti? Tikollok karattru b'saħħtek żgur. Għaliex tinsiex inti ovvjament responsabilità tal-goaler ħafna ikbar minn ta' kollha, għax inti tagħmel żball daqshekk kapaċi tikkondizzjona logħba. Ġifieri jekk inti ma tkunx b'saħħtek. Inti ħaddieħor ma jagħtilekx. Jekk inti ma tkunx b'saħħtek mentalment, karattru b'saħħtek, speċjalment tagħmel żballi fil-jiena jikkritikawni ħafna. Għala dawk in-nies x'ku illu għaf futbol 20 sena ilu. Min xejn, kieku kollox ma tagħmel xejn fil-ħajja. Imma hawn min taffettwah. Għaw min ta' fetwaħ, ta' żgur li ta' fetwaħ. Speċjalment dik li li jkun hemm fuq il-Facebook u hekk. Il-lumar, qabel ma Mela, qabel ma forsi qabel il-gazzetti. Il-ġurnalist. Eżatt. Ma tħares lejħiżiet, ma tkellmux. Imma llum għandek ħafna li jistgħu jikkritikawk mhux mod kostruttiv ta' xkut tgħid fejn ma fiex imma ċertu ħdura Alla ħares xkut spiċċa taqbeż għall-isfel ġieli. Imma f'kollox ġik, ma taħsibx le. futboler biss. Le, naf. Imma inti saqsejt Iva, vera. Fimt, jiena tispondi lilek. In ġenerali 100% fil-ħajja bħalma diġà għedlek, fimt? Meta jinfeta s-suq tal-players issaċ l-ammont ta' barranin nista' jkunu. L-ħajja fil-verità, futbol tipforma parti mill-ħajja. Xogħol normali, fimt? Pal kulinkwa. Kollox relatat. Issa għandek għazlet il-ħamrun. Il-ħamrun għandhom ukoll sistema differenti, bda l-president ġdid, ħolom u wetta. Grazzi għalik. Jekk ma toħlomx ma tottax. Ekku. U wasaltu qegħdin issa f'xi ħaġa li ħloqtu l-istorja, parti mill-istorja bħal plejers l-oħra kollha u bħal ħamrun. Il-baqalkom tliet logħbiet. Ma ħsibx li inti wieħed minn dawk li lesti tgħid tliet terfijiet oħra? Le. Anzi, jiena jekk tgħid li kontent li għattu pjaċir ovvjament tilab dak il-level ngħidlek 100% ovvjament. Però tgħid li kontent b'riżultati laqqas xejn, prestazzjoni ta' ejja. Pero riżultati le. Jiena xorta tiġix tgħid għax labla ma l-użen u hija tliftu 1-0 ma kontu le. Jiena jekk nista' nerbaħa. Jekk nista' nerbaħa. Jekk nista' niġi draw ma' Jagelonja, niġi draw. Fimx ngħidlek. Għax dik mhux sfortuna kienet ma' Luzan. Traskuraġni. Sbalji banali. Armejtuhom il-gowz. Jien mhux ħanoqgħod nikritika jew niġġudika lill-players tiegħi stess fis-sens il-forward line qed tifhem għax ovvjament normalment huma l-strikers huma suppost għandhom jiskurjaw. Però illum il-ġurnata mhux strikers biss, fimt? Illum il-ġurnata kollha jistgħu jiskurjaw. Skurjajt jien. Skurjaw mit-twilder. Jiġifieri in ġenerali, mhux biex noqgħod nikkritika, jiġifieri jien wieħed minnhom, fimt? Sejt li lajt go, inti għandek raġun. Mxukum ma lajt go. Mux ekku. Ma jena dik li t-frustrani, fimt li. U jena iktar
kont maħruq għax nemmen li memnux bizzejiet biex ikunu jistaw jiskurjaw, fimt? Ma niftakarx minn ta' minn kienu ċansi, sta' ġifieri. Tjun. Tjun, jak. Tjone? Tjone. Ma niftakarx, pero Ma nafux miskin. għadu zaħiru. Ma nafux. Imma diki, fimt? Min fuq il-television rabet għalih. Imma mux Ix għax qed nara xi roba. plejer ħażin, jew nkella għax ma kienx jiftaħ il-vojt, jaf jaqbes men to men, imbagħad jarmih. Ma ta' x'inhu. Ma kollok ċertu, innaf forsi ċertu press li jiġu qdim il-lasta ma jkunux konvinti fimt li tiskurja. Allora, Qed jissemma li beda dismajta biss għadni li beda l-proċess biex jagħmluh ikun jistejra ma' Malta. Xadu sajr. dak mux jinu kun naf. De, naf, ma Administrative smajta jien first. diġà. Dak għandu xi sena. Jak jistajjen nitti nazjonali. Basta ma jarmix. U le forsi sakem Ġajta, sakem jiġu biex jelbuħ jekk, jelbuħ dejjem jimmatura ovvjament u jkun iktar deċiżiv. Il-ħamrun għalik. Għara, lim liktar timek li kienet kont ħossu tijak jibsa li ju. Le, biex nkun esmija kien dejjem Ma min, jien telab bnidem it-tim sensittiv. Aha. U volja nider li forsi fimt. Pero jien norbot qalbi mal-klabs li mur. Għax ovvjament nilab passjoni, fimt? Tej li, insomma, ħafna probabli jgħidu flus u mux flus. Fil-verità jien mal-ħamru mort bl-istess paga li kellem għal-belt, ġifiri dal ħafna minna li li fuqana bil-flus ġewza Portelli, fimt? Ma kienem xi. Dita flus Malta edha. Jiena fil-verità. Sar flus jit naħdem ma nix familja jien mux kullħat ta' Ija, flus. mux kif, mux noqgħod nieqas minn tifel tiegħi u mill-ġurnata għalċej, ovvjament, però mhux kwistjoni ta' flus li rajt dak iż-żmien. Ovvjament ix-xewqa u rispett minant il-klient tal-ħamrun, ovvjament. Vis-a-vis il-kontra ta' dak iż-żmien mill-kumitat tal-belt, mhux kollu ovvjament. Fej fimni bil-pulit għalu li fit-tax club. Meta mbagħad beda jiġi jgħidlanzi, niftakar mbagħad kien ġab Italjan u ovvjament biex jilabu. U beda jgħid li dak iż-żmien illi l-kumitat qed jagħmlu xi pressure ovvjament biex Il-coach. le, Kien jgħidlek min? le, dak iż-żmien il-President kien jgħid li kellhom il-belt. Min Kamilleri? Le, Alex. Alex. Ta' bella. ġaġa li diġa għatta taġi fija, mux xej ġdijt. Umbat, kien għallis ma sibt soluzzjoni u għek għatlu majna u ovvjament offri li iktar mill-li kelli u mill-li tawn il-ħamrun. Għatlu jina tuħġa li għatlu majna ovvjament mux għamru l-ura mill-kelma tijaj. Il-flus ta' mux għamlu differenza għad-deċizjoni li ħat issa, minix għamlu noqot nejli għax għanibdlek maħħax tajtni tant iktar fint fi xar, mux kustjoni. Batejt ovvjament, dejjem batejt biex subsaqja ma kull klab ovvjament għax sakem X'minnek jistennew. nitlaq, lemma dejjem di kienet il-problema tiegħi, sakem nitlaq il-klab li kont miegħu. U ovvjament isni nibda nibni relazzjoni ma dak it-tim li nkun qiegħed, forsi ikun hemm daqsxejn tranzizzjoni. Fimt mbagħad once ovvjament li dak diffiċli biex inbidlu, fimt? Tritaltlu tgħid li inti ismani. Ċaw. Jien nara close ħafna mal-partitari tal-ħamrun. Ma kollha fil-verità kont inkun. Dawn għarum ħobbuk biss. Ma anka l-belt naħseb kienu jħobbuni. Ejwa. Anka tal-ħibs kienu jħobbuni. Forsi ftit Dawk inqas iżjed ta' kważi, bil-kara dak tagħhom. x'għamilt spell żgħir. Taslim ovvjament rabejt hemmhekk. Għad nsellemlu minn hawn il-pina sejdu inti tafu sew. Naf. Għad ninkellmu sal-lum il-ġurnata, fimt, ġifieri għandi relazzjoni tajba ħafna miegħu. Inħobb. Ma tħobb Nidħol. mal-partitari. Nħobb. Għax ovvjament kif qedlek nilab
passjoni, fimt? U għansi titlaq dik, mux tgħid li m'għandekx il-paga u hekk ma il-commitment huwa wisq, fimt? Speċjalment illum il-ġurnata li qed nilgħab Ewropa nazzjonali lik. Il-staġun sħiħ. Naħseb kważi 30 logħba. Is-soltu nagħmel staġun, fimt? Issa minn Ġunju s'issa diġà lab 30. Ħafna. Timmissjar familja? Mhux ovvju. Għandek ħafna. Mhux ovvju, tifel tiegħi miskin. Kemm għandu żmien? 8 snin. Xi kultant. Jiċierak għall-inqas. Hija mela U l-gost u l-pjaċir tiegħi ovvjament li noħorġu miegħi, fimt, għax ovvjament fissat fuq il-futbol. Imma daw l-events tal-Father's Day, per eżempju, tal-iskola kemm il-jem ma mort qatt, fimt. Nimmistina. Emozjona ruħek. Ovvjament, diffiċli ju. Jina t-tifel tiegħi llum għandu 50 sena il-kbir, imma dak iż-żmien kien daqs tiegħek. Taf xi jgħidli ma' żmien meta mbagħad kiber u kbirt iżjed jien, kien qalli il-futbol nobodu, ma jarax logħba futbol fuq television xejn, għax il-futbol saraq li lid-dadi. Mhux faċli. Demek jgħidli, jiġifieri demek, ba' jgħidli sal-lum. Fi żmien il-Covid konna ma' 15 ma naraxxu pereżempju. Imma naħseb li proud bik, ta' Naħseb. U xorta qed tagħlmu, għax qed tagħlmu li ma taqtax qalbek, li ma tibża minn ħadd għax inti qiegħed hemm temmen fih innifsek u żgur li hu se jibda jemmen fih innifsu. Huwa l-goalkeeper jew le? Ukoll? S'issa hemmhekk ġew hemmhekk inta hemmhekk fissat. Missierek jiġi jarak? Lili? Le. Nedda Le? kien jargumenta nara kien li aħjar ma neġix. Hekk jiġilek, Sakemm ma u nifhmu x'illum il-ġurnata meta ftit ċans li jkolli bħarba fim biex immur naraħ għax ovvjament ikolli jew training jew il-lob. Pereżempju intu ġel qalbi meta jsaqsini ġej tarani fimtu jkolli training. Tweġġa' tgħidlu ma nistax niġi narak ovvjament tu. Mbagħad ngħidlu mela ħanirtira. Tgħidlu le li għamel ftihor. Id-daddy tiegħi kien naħseb waqaf jiġi jarani naħseb kelli 17-18. X'imbdejt? Kien jiġi għamal kbar qisu sew. Kien jiġi l-aħħar logħba eżempju nkunu diġà ħadna lik fimt jiġi jara l-aħħar logħba. Però xi ħaġa ma nafx tiftakar meta kont żgħir żgur. Jien niftakar sew. Xi ħaġa kienet iddejjaqni minħabba nsarta kedd il-ħija wkoll jilgħab jien tnejn anzi li l-supporters qabel ikunu ta' min ikunu kif tiżbalja, kif ma tiskurjax, kif jaħrablek gow, kif jiskurjawlek, lajta ta' ħallil. Dik illum li ġajt irritornajt ma għadniex nismaħħa. Taqbel miegħi, ma għadix nismaħħa. Qabel mhux daqs forsi kemm kon nismaħħa qabel le vera. Llum ma dekx tismaħħa, joffenduk, dejjem joffenduk, imma dik hija parti. Jien naħseb ma nafx nibdew xi kultant nibdew nitkellmu ovvjament tkun nazzjonal players minn timmijiet differenti u hekk. Ovvjament timmijiet oħrajn players li lab magħhom ma' timmijiet oħrajn u hekk. Naħseb jekk mhux number 1, number 2 li jinsultaw, fimt? Ġifieri għadek tismaħħa di ma m'għadekx. Ma mhux daqs kemm kont nismaħħa qabel. Le, ma jiena qed ngħidha open jiġifieri anke nkun ground issa. Jgħidulhom għadek tisma' xtrawil dak qabel Madonna ħin kollu tismaħħa. Illum ma dekx tismaħħa. Issa fuq betting ġieli qed jitfgħu xi bottila u hemm. Imma whatever, ma jiex nitkellem fuq hekk żgur. Illum hija ġurnata sabiħa għalik u għall-futbol Malti, sew bħala Ħamrun, sew bħala tim nazzjonali, kulħadd qed iħossu gburi, waħda nixtieq ingerger mhux fuqkom. Mela labna kontra l-Polonja. Tas-supporti żgur. Supporti, ma waqfux. Dik il-banda kemm jiena ħankun onest miegħek biex niċċajta xi nħobb ovvjament niċċajta. Qabel logħba mhux li nħoss xi pressure taf kif inkun anzi iktar ma niċċektar aħjar.
il-maser l-Aron Ġilleri għatlu kemm hawn sabiħ warso għax ovvjament konna isna qegħdin away. Nirringrazzja ovvjament dawk is-supporters li telgħu u taw is-support tagħhom. Telgħu l-Finlandja għamsi. Mhux hekk għal kien il-kesħa. Kien il-kesħa. Xrajtom. Imma ovvjament jiena nkun onest miegħek. Għal Malta nippretendi forsi naqra aħjar, fint ma nippretendix li it-tim barra ne jkollu ktar support. U wara rebħa mal-Finlandja? Għax di l-għada tar-rebħa tal-Finlandja. Tajb għandek l-Danfons għaw li jilaf mal-Inter. Ġifiri imprez gbar. Jek tittara li l-om. Jien ma nafx kienet forsi l-ixju, forsi naf ħabba xi tfarax la ta' skoli, ma nafx onestament qed ngħidlek, però jiena nistenna li għall-inqas Malta ikolli iktar nies minn ta' barra fent. Għad kont emmessa ħadd jieħdu lik il-ħamrun. Ejja mela. Anka fil-mita ma kontux qegħdin ma ta' fuq net. Tinsix li kellna tim ġdid, Għax lajta kienet furjana jisu. Fimni, huma pikkjaw fil-bidu ta' season, aħna pikkjajna meta kien l-iktar importanti. Pero jiena xorta relevanti, xorta dejjem nibqa' nemmen fit-tim tiegħi, fimt qatt ma naqta' qalbi għax l-arsaq ta' qalbi, għax inkella ma jtiżwel x'tinsel tagħmel għall-lob. L-aħħar logħba li għaddiet kont qiegħed taħt da xejdulu. Id-dwal minħabba l-fatt kellek xinġi referi stennejta ħamra u safra. Le, safra ta'. Imma mort inkellmu ovvjament għax kien hemm il-pressure minn tal-Furjana, ma fil-verità ma tħallx biex inwerġgħu ovvjament li żulli le. Imma xorta kienet da. Imma jien tħalt biex ovvjament niklira l-ballun. U ħadd li saqajja minn taħt, fimt? Ovvjament kienet mollija. ċoe ħadlu l-koxxa jien, fimt? Ma kienx obvious. Ma tħallx għalih ovvjament. Le, ma u kien l-ġemba. Dik żgur li le, dik għamel xew referijem. Għana li jien għal-plejers żgur m'għandix ovvjament nara missieru. Li tħalt naqra. Jgħat fil-relazzjoni mal kuġina tiegħi prima, ġifieri żgur m'għandix xejn kontra anzi. Nikkonsidrah bħala wieħed minn tal-familja, tifhem. Ma kienx fuq l-aksa jew fil-verità. Tkeċċit jew id-daħla mhux għax tkun kattiva. Ne, mhux hekk. Imma huma kuna xew tiżdoq jew tipprova taħodhom li kien hemm l-issue forsi għaliex ma natax l-advantage. Imma fimni kien hemm ġiex players warajja. Xort joħdulu kienu. Jekk Mercedes żball. U l-ballun ma kienx lej l-asta lej l-ġemb. Le, mek żgur ma kellix tkun kaċċija. Għalhekk nemma. Li kif inhu l-MPL jogħġbok iżjed? Li tibda tarġa top 6, bottom 6, tarġa tibda minn 0. Jien naħseb għamel suċċess, in-nies qed jiġu. Li sanora kien interessanti, le? ċew sal-aħħar logħba. Jien ħajjarni, dak ġajt ħajjart, kont naf fuq it-television. Jew ma konx naraħ. Jekk issaqsini personali. Għandek iżjed logħob. Mamma mia. Imma naħseb jiena biex issegwieħ ta' xi iktar interessanti naħseb jien. Jien hekk naħseb. Għax jekk inti tibqa' sal-aħħar ma tkunx taf isek lej fejn sejjeru. Issa sitt mal-belt. L-aqwa żewġ supporters li hawn f'Malta bħalissa tnejn. Jagħmlu differenza? Is-support 100%. Jagħmlu lilek fil-ground. Le jien gost ovvjament. Illi jitlgħu n-nies għax kif naqbad ngħid. Ġo ground void jien niftakar COVID, fimt, jabdek iżu dwejja ta' xejn, tifhem. Anzi, xi kultant inqerb ftit. Meta nkunu kwieti, fimt, xi kultant isni nipprova nistika xi ħaġa, fimt, isu biex iqum daqsxejn u jabdu bum mal-ewwel, fimt. Biex ovvjament tibda tħoss il-logħba. Jiena ddejjaqni ħafna l-banda. Dik id-dejjaqni meta ovvjament toqgħod ma jkunx jistgħu jisimgħuni, fimt, imma l-pija. Ma toqgħod iddoq l-istess. L-istess kantalina jkanta kemm jibluha. Imma kollha l-istess. Xi ħaġa differenti li ovvjament. Ma kieku bit-tnabar, b'dik lajta bħalma kienu tal-Polonja, ma waqfu sitt tismagħha mid-dax jiġmien.
Għax għal-bidwa dawk taħna jien maħti. Meta labna kontra l-aħħar waħda issa tal-Conference League. Turkija ma wafqux, kif ħriġna faqaw li widnej jistra. Ma kellhomx xi 20,000 naħseb kien hemm. Imma nstemaw. U konenkwa ġifieri anke meta nagħbu barra man-nazzjonali u hekk s-support ikunu differenti ma jkunx banet, fimt imma. Isma' taf li ma jġibniex nimkien l-iktar tim ħraft li minna bil-ħaq l-iktar tim hekk li jibqa' qisu kont tħobbu ħafna jew għadek tħobbu ħafna li laqtek ġo fik. Ifimni għala. Ma nistax ngħid hemm wieħed aħjar mill-ieħor. Mal-ħibs jemra ġdid. Slima pratikament trabbejt hemmhekk ovvjament għax minn ta' 5 kont magħhom. Il-belt laqgħuni u rbaħt magħhom support ġifieri ħobbit immens. Għamlu l-istess, ġifieri ma nafx. Mal-ħibs ħadd il-lik. Ma Slima kont għad niżer meta konna ħadna lik u ħadd trofi magħhom. Super Cup naħseb ħadd ukoll. Mal-belt ta' Super Cups. Mal-belt. Trofi 2 u 4 leagues. Le, ma dak għandu żball hemmhekk ta'. Ħadd iktar Super Cup żgur. Brodu. Biss mal-belt ħadd nej. Jekk mhux tlieta. Ħadd xi 2 oħra mal-Ħamrun. O le. Da żbalja. Skużawni. Mal-belt ħadd 3 leagues u trofi Super Cups mal-Ħamrun 3 leagues oħra u żewġ Super Cups naħseb. Ġifieri sfortunatament ma Burkirkana ma tantx domt kont, però niftakar meta kont magħhom kienu fis-7 post u spiċċajna it-tielet post u laħaqna lan. Konna tħanna fl-Ewropa kien hemm xi problema bil-karti u għalhekk kienu ħadu semm mbagħad il-belt. Jien naħseb overall ma' kull tim fil-verità għamil suċċess minn jekk tqis meta mort hemm għal x'inġed biex nitlaq, fimt? Għax Henry Bonello huwa suċċess fih innifsu. Ekku vera. Nipprova ovvjament. Jgħin ħafna il-goalkeeper tgħin ħafna għax meta għandek goalkeeper fuq wara qed imexxi, fimt jien għalhekk ngħid li anke bħala coaches jiswa li jkollok goalkeeper għax ikun rar logħba dejjem minn wara. Mhux hekk. Rar iżbalji kollha ta' kulħadd. Tifhem? Il-logħba nara darbtejn. Waqt il-logħba u wara. Ovvjament biex nara ovvjament dak li rajt kien minnu, fimt? Ma nasibx inti les li tiqaf malajr, baqalek tirab, baqalna narawk. Ankun esmi akta. Ma nafx, għax għajjejt. L-lum il-ġurnata jek tiġdej l-lum il-ġurnata li kien għanu break żgur. L-aħħar sena kontat mal-Ħamrun. Nazzjonal sabiħ dejjem ovvjament. Ma tara goalkeeper jflokok bħalissa, issa. Jien ma narax. Ma m'għandix tkun. Sissa? Nis mhux kompitu tiegħi li nara jekk hemm xi verità. Ma qed nitkellmu hekk. Ejja, le, ġifieri ma qatt musta niġġudka jiena ta' warajja jew nkella ta' miegħi jekk mhix ta' livell jew le dak jara ovvjament minnu tekniku qed tifhem. Ovvjament huwa xogħlu li jagħmel hekk. Jien illum il-ġurnata ngħidlek għandi bżonn break, fiżikament, mentalment. Ovvjament li ta' qiegħda tgħidli prestazzjonijiet forsi tkunu tajbin, imma Ma pressure qiegħda minn ma tiġi tgħidli fil-milli tkollha 5 tiem biss. F'Mejju jkolli 8 tiem biss. Ġili bitnej sal-ħadd u da tiġi tgħidli għax għandek forsi satej training ta' mhux satej. Għandek titmur sija qabel, sija wara u tistrieħ għax inkella nsija training. Il-prestazzjoni mhux ħażomma, il-forma mhux ħażomma billi toqgħod tgħix ħajja
umbat mura training, fimt, tituħsib lek nifsek, ġviri, torqod tajjeb, tikol tajjeb. Ġviri, il-commitment mux biss. Ġifiri, jek tiħu break mill-futbol b'kollox, coaching u kollox. Le, coaching ma xsibx li. Mandekx Coaching, le. Fi titlaq il-karriera tal-futbol Mala, kollox. għasek. U jkollok il-karriera ta' xogħol tiegħek. Mbagħad. Mhux hekk. Xogħol ieħor, naħseb. Għandi Naħseb xi li affarijiet t-tifel oħra. jaffettwak ħafna jiet. Qed inħoss. Il-karriera li jmissu mbagħad nmur noqgħod nara lilu, fimt? Waħdi, Tajjeb. x'ma nismax, ovvjament. Emmija, X'ismu t-tifel? James. James. Ija mhux lilu. James ħad tkun aħjar mill-papa. Ija kissaqsejja li kiva, ġviri. Li jkun aħjar. Li huwa aħjar. Diġà. Mela. U l-aħjar minna tnej, minni u minn missieri. Mela bħali. Għale, aktar, Sort. ma konġ daqsek ma tkun zaħira, ġviri. Twil? Mux Tajt? daqsek sissa. Naħseb Dak jien jitfaq kont itwal daqqa. minnu jena, ma forsi ma tafx kif. Forsi ju spinta aktar la jikber. Ma kif inżarma mal-futbol u jkun il-karriera tiegħi. Thank you. Nirringrazzjak tal-li ġejt, għax naf li ġejt wara Grazzi 5 tal-istudju. jiem ma tarax il-familja. Millum kellek il-training. U ġejt mit-training hawnhekk biex għazzija mija hawnhekk. Nirringrazzjak ħafna Thank you lilek. u nispera li ma nitilfux kmini għax qed nieħdu gost naraw kemmek. Grazzi. Sew bħala Ħamrun u sew bħala Nazzjonal. Grazzi ħafna. Thank you. Thanks.